Kuluri, mużika, sfin u karrijiet iddominaw li tas-Sibt u l-Ħadd f'Buġibba. Dan hekk kif għal sena oħra reġgħet tilha l-Karnival tas-sajf. Il-mijiet li attendew ma' xhieda ta' kemm dan il-Karnival qiegħed iżid fil-popolarità tiegħu. Tant li saħansitra hemm min jargumenta li sar jippreferih minn dak tax-xitwa. Tas-sajf. Għax ix-xemx tkun il-barra, ikun il-temp kun isbaħ. Insomma, naħseb tas-sajf aħjar ma jagħmilx mal-tempu. Dejjem ħatibqa' tara u tibqa' hawnhekk hemm trid ifhem. Id-dilettanti ħejju għal dan il-karnival biktar serħan il-moħħ u inqas tensjoni dwar se jkun it-temp. Tas-sajf għax ma jkollniex mal-tempu. Tieħu pjaċir ma jkollokx ħasil li jmur kollox sew hekk. Kien tajjeb, nis ġejjin, organizzazzjoni tajba, anke dawn li organizzaw kienu tajbin. Ifhem il-karnival tax-xitwa huwa karnival biex tikkompeti. U mbagħad il-karnival tas-sajf ngħidu mpattu naqra għal dak tax-xitwa u niċċelebraw. Dan il-karnival jista' jservi wkoll bħala reklamma bosta turisti li jkunu Malta fis-sajf u li ftit li xejn huma konxi ta' dak li jsir f'Malta fix-xitwa. Ta' min inkabruh dal-karnival qed nagħtu toma lil barranin il-karnival tax-xitwa ta' Malta kemm hu b'saħħtu. Kien hawn ħafna barranin bħalissa illi laqas biss kienu jafu bil-karnival tagħna u meta ġew javviċinawna u ikellmuna u jitolbu l-informazzjoni dwar il-karnival ta' frar. Xuħut minnhom urew illi kellhom interess li jiġu Malta fi staġun, f'perjodu fejn it-turiżmu jkun ftit kwiet. Il-karnival f'Buġibba beda bil-ġostra tradizzjonali fejn il-parteċipanti kompetew biex jaqbdu l-bandiera fit-tarf tal-Blu u kien hemm min irnexxielu.